Tiene las aire de artista. Con la moral, un pinche un somma a la escuela, un don de aire. O conte morve tal pottery, que no me lezioni tal pottery, pero me con nafshei. Un babdate namel per affari tal carti, al per esempio cowboy bil carti, bil da xejru lu bil toilet paper insomma u rekku bdejt imur anke fil tal pottery u bdejt nifqa' u bdejt nimmudella hekk ma kontx xi tajjeb u t-teacher li hu llum Mr. Paul Haber ħa interess fija. Imbagħad fil-break bdejt imur hemmhekk u ġiet bdejt tiġini l-ħajra li nagħmel ix-xogħol tal-pottery u tax-ċeramika u bqajt tiela fix-xogħol insomma da. Tifhem? Fatti l-lum għamil kważi kollox, vuol dire, u baqax titallem, baqax tagħmel, baqax vuol dire. Tekkin u għek bdiet il-ħajra talleb li nibda bil-pottery u bil-ċeramika. L-impingi vuol dire, però l-iktar fuq il-ċeramika u għek li fuq 40 sena. U għad nizallum, ifhimni, għad nallem il-ħabs, tifhem nallem il-disabilità, vuol dire, għad nizallum kultant nagħmel xi xogħol għalija. Barra, tifem? Oda, u dejjem skont il-musa li kolli, pero nagħmel ix-xogħol. Ma nisallum fuq diri, kważi 40 sena jekk mhux iktar. Il-materjal li nuża kollox jien. Nuża materjal li nista' nagħmlu slip casting, fuq diri nagħmel tafal nagħmlu likwidu nitfaġol forom mbagħad noraġu l-forom. Nuża tafal li timmudella bih. Però ne preferi dejjem li tafal li n-modella, jien hu pjaċiri fimni, xi ħaġa ġie l-isma' milli xi ħaġa kekek, però fuq l-idea tiegħek. Fimt tu ħallini nimraħ li n-modella kif irrid, fimt u naqla minn hemm nżid minn hawn, tifhem li da. Però l-materja kważi użajtu kollu, li slip casting, tafal ta' slip casting, modellar. Ġili użajt it-tim materjal kemm expensive ħafna, ikun tafal bil ħafna ramel, insomma, u da biex nagħmel bustijiet u hekk, ma kważi użajt kollox. Il-klassiku jogħġobni, għalkemm ma tantx nagħmlu ħafna. Nippreferi xi ħaġa moderna, jew alla xi ħaġa li nesprimi jien ifhimni li persuna tgħid l-isma' milli hekk. Bħal marġette u nesprimi fimni l-ħsibijiet u kif ħana mela għattifem id-disin għattifem ma nipreferi affarijiet moderni ek manka klassiku ta' joġibna ħafna furdiri jew jom fin-nofs furdiri ma nipreferi moderni ħaġa moderni dek tkun challenge fimni li ħrixta minn qalbi minn moħħi għattifem xi ħaġa li ta' toni di per eżempju. Tifhem mhux ta' dak jew bħal dak jew kupjajtek jew. Ix-xogħlijiet tiegħi jiena kollu jogħġobni, ix-xogħlijiet tiegħi kollox jogħġobni għax jiena l-għamiltu bil-qalb u mill-moħħ. Fimt u l-ħadd biċċir nagħmlu għada. Però ġieli kelli xogħlijiet huma assoċjati mal-baħar. Dak parti li jogħġobni ħafna, pereżempju l-ħut, l-engilfish, bwaddasa u affarijiet hekk. Qed tibqa' għalkemm ma nafx xogħol uriri da, però l-baħar jogħġobni ħafna. Li kelli xi ħaġa tal li għandek pereżempju blata fimni naturali u hekk jew ramel jew whatever, eva iġennuni uriri, però xogħlijiet tal-baħar u hekk li għamilt vera li huwa mal-qalbi ħafna. Għalkemm kollox għall-qalbi da ma dawk iktar u iktar. Għamilt ħafna servizzjonijiet u ġili għalu l-ħafna biex nagħmel servizzjonijiet, però ċans m'għandix, għax dejjem full book, dejjem full dejjem xogħol, però għamilt ħafna exhibitions kollettivi. Għamilt ħafna vordiri, anzi issa waqaf naqra ġifini, għax ma stajċi tant għandi xogħol ifimni, tant qiegħed
Box, kull jum xoħi xoħi xoħi, t-tifur di kważi kważi għetajt. U television reklamajt ħafna xoħlijiet, insomma, u kelli ħafna programmi, specialment fil-snin tal-90s, fl-axħar tal-80s un 90s. Sewa, xoħlijiet biħħajt kem ħafna, għatma kelli problema, u għordiri, u għadni, u għadni kultant. Kien hemm xi biex tgħinni fejn nisallhom uriri. Ma kien hemmx problemi, u għamilt ħafna programmi insomma fuq iċ-ċeramika u ta' uriri. Tifhem speċjalment fil-beginnings of fl-aħħar tal-80s u l-beginnings of 90s. Ifhimni bħalmatlek dan ix-xogħol huwa dan ix-xogħol li nagħmlu fuq 40 sena jekk mhux iktar. Kuntatti ma' artisti barranin, kelli, ma' kelli xifimni. Ħafna ma' kelli, ordiri, kelli mill-Irlanda, mill-Ingilterra, mill-Germania, nifem, biex ħafna jiva ma' kelli, da' xejdulu. U għet najdek, jidi namlu fuq 40 sena. Da, u għadni namlu sal-lum, ordiri, ma' kolli dejjem iċ-ċans, ninkun nista' namlu da' xie. Barra minn hekk għandi affarijiet oħra, ifimni, nu biex namlhom. Bħala videografija u jekk vordiri. Tibeb allura daqqa filmik minn hemm. Daqqa forsi m'għandix nagħmel nagħmel xi ħaġa. Tibeb ma anke il-klijent jiġi li jnagħmlu ċertu xogħol u għadni nagħmlu. Da anke pereżempju hemm faċċetta korrettiva ta' kordin, jurnaw li trophies u hekk. Ifhimni, nu gost nagħmel, mhux da. Però jien nagħmlu fuq 40 sena sewwa jekk mhux iktar.